L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tad-Dewteronomju. F'dak iż-żmien Mosè kellem lill-poplu qal: Ftakar fil-mixja kollha li mexxik il-mulej Alla tiegħek matul dawn l-40 sena fid-deżert biex iċekknek u jġarbek ħalli jkun jaf x'għandek f'qalbek jekk tridx toqgħod għall-kmandamenti tiegħu jew le. Huwa ċekknek, ried li tbagħat il-ġuħ, imbagħad temek il-manna li la int u lanqas missirietek ma kontu qatt tafu biha biex jurik li mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem imma b'dak kollu li joħroġ minn fomm il-mulej. B'dan jgħix il-bniedem. Qis li ma titkabbarx qalbek u tinsa l-mulej Alla tiegħek li ħarġek mill-art tal-Eġittu mill-art tal-jasar. Hu li mexxiek fid-deżert kbir u jwaħħax mimli srieb velenużi u skorpjuni art nixfa bla ilma xejn li ħariġlek l-ilma mill-blata taż-żniet li temek il-manna fid-deżert li missrietek ma kienu jafu biha xejn. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej, faħħar lill-Alla tiegħek Sjon u jsaħħaħ l-istanek tal-bibien tiegħek u jbierek ġewwa fik lill-uliedek. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. U jqiegħed fis-slim it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħ ixebbek u jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. U jxandar kelmtu lil Ġakobb, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamel hekk ma ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti. Il-kalċ imbierek li fuqu ngħidu l-barka mhuwiex għaqda mad-demm ta' Kristu? U l-ħobs li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu? Għax la l-ħobża hi waħda, aħna li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed. Il-koll kemm aħna nieħdu sem minn ħobża waħda. Il-kelma tal-mulej. Sekwenza. Dan ħobs l-anġli magħmul ikel għal bnedmin fit-triq tal-ħajja, ikel bnin għall-ulied kollha li m'għandux fix-xejn jintrema. Biex bijat kien lilu mħabbar f'dik l-offerta ta' Iżak fil-ħaruf li nqatel flejt u fil-manna tad-deżert. Int raj tajjeb, ħobs tas-sew, Ġesu tagħna ħenna lina. Int itmana u ħarisna, int lilna l-ġid u rina fart imbierka tal-ħajjin. Int li tafu tista' kollox li titmana hawn f'dil ħajja. Hemm għamilna l-koll imsieħba, faqda waħda l-koll werrieta mal-qtajja tal-qaddisin. Amen. Alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: Jienu l-ħobs il-ħajj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Fuq hekk il-lut tlewmu bejniethom u bdew jgħidu: Kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Ġesu mela qalilhom: Tassew ngħidilkom jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi
għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi u tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni l-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li nieżel mis-sema. Mhuwiex bħal dak li kielu missierietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Il-kelma tal-Mulej.